qytetarët e kanë pasur forse ngjibu da kel filmat, jep më importancë. Le manxhe bush, e djar, ta deputati, ta gjozë kuskat. Ta ngjibu në filma, dejve ta leshe darja të referi alia enti, im kem ma derët fil filmat. U më nasep në kësar labda kodi qytetarët e ka. U fil fat, ja ka të referina. E ha, ngjibu atë djar. Lesh, më napshu, et në fme këllira i tu lë filmat, danu lë filmat. Danu lë filmat. Tal prim-ministru zjarë, ali prim-ministru Amel, fedarta Franco de Bono. Allora, tak më tak shinu, allora. Dhe ma të dyrsh nëse fedarta Franco de Bono. Esma, inti atë... Dhe këmë qdarë? Të rështej lillit identifika e dar, u linki të që kërta etika, David. Diki jatë zjarë, li Amel... Muskatin në televizhin, hadullu, filmatit atë darti au qempel, u t'kellem al prim-ministru, U t-sarf të jenë bëjnë prim-ministru u Joseph Muscat, li filmati ta djarë, ta deputati, jew ta kull minu fil parlament, jew ta nka familjarit, ta ku ma jidrush. Danin, kisar min Joseph Muscat, u min... Kellim në nara ku dini zjarë, li shënë ti referej ta dini zjarë, i aprasi li Lorenz Gonzi izur, li l-kom i deputati fi djarë, ta kom... Il-prim-ministru, jista izur, il-kull minit, jista izur personi li farsi ma jifilhush, jista izur il-kull minit, jista qëhat, më fikur ma senjurat jew, ki frajna me, ki mur, u izur il-Franco de Bono, ali shle. Il pozicioni li l-lub li johroċ me d-dar, inti taf xandu Franco de Bono? Inti taf jek jistax johroċ? Ma naf xin tom kërën tohe Franco de Bono? Mela, l-għura poplomati għallu kjene ġiġi firmat kopportu. Mela, idinna jek ta finti. Alla, inti, istanajdu firmat kopportu. Idinna jek ta finti. Xixinu ma, xinti zirra. Danu għa Franco de Bono uwa urtad dak li jet jiġi. Iva, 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 Għalix il-perit boħħaġar u għalix il-membru parlamentari li jħor, ma kienu xaħġar. Mela għalifu emmer. Għalix lejjina, mela għalix. U il-fat kem kontu il-kom informati għajtieħed dan il-vot partikolari. Għalib da mnemmek l-għol ħagġa. Għalib da mnemmek l-għol ħagġa. Għalib da mnemmek l-għol ħagġa. Iva, dawk iż-żoċ membri kienu edin assenti bil-permesti. Jiena, l-esperienza li għandi, naf niddeċidi meta għandi ħalli membru parlamentari ma jkunx prezenti. Naċċertak, Iva, huwa xogħolna li nkun naf xi ġri fin-naħa l-oħra, nkun naf xi ġri fin-naħa tiegħi. Iva, huwa dak huwa xogħli. U iktar ma tkun ikollok żmien esperjenza, iktar tidħol u tara li dik hija responsabilità tiegħek. Il-bluw jien kont qed nistenna min-naħa tal-web tan-naħa tal-gvern. Jalek ma interrumpejx. Illi kellhom kien ikun onest u jiġi jgħid. Illisma hemm differenza milli hemm membri parlamentari neqsin ikunu neqsin għal xi ħaġa illi maġġoranza assoluta ikunu bl-approvazzjoni. Meta ma jkunx bl-approvazzjoni, dejjem ikun hemm xi incident, mhux għax ikun hemm xi diżgwit jew il għaliex hemm xi kwistjoni bejn il-membri, bejn il-leader tagħhom jew bejn il-web. Fiċ-ċirkostanzi tal-lum kienu totalment differenti. U għajja nkunu onesti. Inkunu onesti, hemm differenza kbira. Ija għalhekk il-poplu qed jara li dinja xi ħaġa mhux komuni. Din hija l-verità. Jiena bħala wieħed li kif qed inti sowa li jiena qed nara x'inhu jiġri madwari, jiena kont ittippjat li se jiġri xi ħaġa. X'jiġifieri kont ittippjat? Jiena kont naf li bejn il-ħamsa u nofs u s-sitta ta' flexija se jiġri xi ħaġa. Kont qed nistenna u jiena ma mor żmerġ minn xi membru minnaħa tal-gvern se jagħmel xi ħaġa. Kont qed nistenna li se ssir fih intar mistoqsijiet. Mhux jien biss kont qed nistennija, kien hemm il-press fej s-soltu jieġu f-sittanes ħamsa, ġo fil-ħamsa u nofsu koll. U b'dow jippruvaw uħufu biex jaraw x-se jieġri. Saħan sitra, anki li li pruvaw jistadu biex narak nafxa ħagġa se jieġri. Iġmita tajt li kienu t-tipjati u koll? Iva, kienu t-tipjati u koll, għax jiena li li pruvi jistadu li li u koll. U jiena kont naf li ma, ifri jiena kont t-tipjati u koll. U kont naf li se jieġri, u jien kont tajat attent. Iktar mis-soltu l-affarijiet, infatti jiena Tant kont ittippjat minn qabel li jien fil-ħamsa kont il-Parlament. U dak huwa xogħli, iva xogħli tnagħmel. Imma l-punt huwa dan, il-punt huwa illi hija ma nħaltux ma' membri minn żewġ naħat kienu meta kienu neqsin naċċertak il-maġġoranza assoluta kienu approvati. U meta ikun hemm ma ġewx għax ma jkunx approvati, ikun hemm xi ġent u jekk kienu ġustifikati kollok tiġġustifika. Għax pereżempju jekk kien hemm xi ħadd tabib u li qed xi ħadd qed imut u ġej għall-vot ċempitlu ma jistax jiġi biex jassistih, hija raġonevoli. Ma kienx approvat. Kemm kontu ilkom informati billi ħajtieħed dan il-vot? Issa ħanibdew naslu għall-vot. Il-vot hija kienet dan. Aħna nafu na ġimgħatejn nafu li se jkun hemm vot jifier il- Fuq dawn il-nar it-tnejn. Se jkun hemm jifier il-membri parlamentari kollha kienu jafu
Meġġiex naħat wieħed joħseb naħati jew joħseb naħati. Jiena kont naf ukoll s'intendi fili s-sitwazzjoni kif qiegħda fin-naħa l-oħra u ma jiddendi jkun jaf x'issieri s-sitwazzjoni f'dejn. Ġilna ma taħbi xejn minn ċertu affarijiet jifri qegħdin nitkellmu l-verità u dak huwa xogħolna. Imma l-verità hija li aħna konna nafu li se jsiru l-voti it-tnejn, allura inti tistenna li l-membri jkunu hemmhekk, però xorta inti tibqa' tiġri warajhom. Jiena xogħol għamiltu li bqajt niġri warajhom s'intendi u dan l-affarijiet. Però neġa' ngħid li wieħed kien mistenni li jkun hemm ukoll dal-persuna. Jiena ġejt mistoqsi biex jiena nipperja xi persuna għamiltu ċara li mhux possibbli. Jiena qattura ħafna. U hawnhekk kont nistenna u l-poplu qed jistenna li nkunu onesti llum hawn. Illum kont qed jistenna il-verità l-poplu, ejja ħanibdew u ma nqogħdux nitqgħu bin-nies. Ħanibdew tal-kumitati. Ftit xhur ilu meta l-Partit Laburista proponna li jkun hemm kumitat magħżur ħabba l-immigrant illegali, il-Gvern kien qal m'hemm bżonn kumitati oħra. U fil-każ ikun hemm kumitati ieħor u jagħmlu x-xogħol. Fil-qas jaċċetta li jkun hemm kumitat magħżur. Mela kif issa ġew aċċettat il-Gvern daqqa waħda riet ftit ġimgħadda ta' li jagħmel żewġ kumitati magħżura. Mela mhux għax jidher, mhux għax jidher li hemm l-inkwiet. Għax li l-prinċipju mhux il-prinċipju għax taġġa ċħattu inti mela hemm l-inkwiet. U kif ma jistax kun hemm l-inkwiet? U ma nqogħdux nitkellmu u nittqu bl-intelliġenza tan-nies illi għara kemm aħna miftuħin. Mhu veru xejn. Qed tagħmlu hekk il għaliex hemm il-problema ħanibda nsemmilek. Ta' Policino Orlando. Meta kien hemm il-mozzjoni li sa jkab tal-pożizzjoni fuq ta' San Juan. Kemm qal inkwiet l-istess u kien jaf li Policino jivvota man-naħa tal-oppożizzjoni, għax kien kontra, kien iddikjara kontra, x'għamel? Il-Prim Ministru mhux għax irid u jisma' kulħadd, ma kellux oħra x'jagħmel, li jitra l-affarijiet u hemm kun onesti. Hekk mhix l-affarijiet u anki issa kien hemm l-istess kwistjoni u kien għamilha ċara. Franco De Bono fuq tal-postation ta' TG se naħat isferta Malta, kemm muljett qam li l-Prim Ministru kważi qallu fwiċċu ma ġbajt tiddeħaq bina. Tettu tistenna l-istudji u tistenna daw l-affarijiet meta taf li hemm issa ħata wlieda fin-nofs ir-rapporti jdumu daqshekk ifri il-messaġġ qed jaslu ċar rotond. U ċar rotond qed jaslu mhux għax qed ikun hemm iċ-ċans li ħallhom jesprimu ruħhom mhu veru xejn għax hekk jesprimu ruħhom fil-grupp parlamentari m'għandhomx għalfejn jmurru fil-dan fil-Parlament u ishom ċar rotond qed jgħidu l-isma' inti. Qed tibqa' ddi. Inti qed tgħid li qed jitkellmu fil-Parlament għax ma jkollhomx x'għandhom. Għax mhux qed jagħtu każhom. Jippruvaw sibu l-kompromess. Imma mhux jagħtu każhom. U l-uġieħ li għandhom Ora, m'hemmx oħra x'jagħmlu li qed jisprimuh fil-Parlament. U għalhekk din hija ċara tonda li kien premeditat ta' Franco De Bano, kien premeditat kif neġa' ngħid lek jien. Mbagħad l-affarijiet meta tibda tara x'inhu jiġri fil-Parlament neġa' ngħidlek għax mhux toħodu nsemmu ta' għaliex ħares għax kemm ta' d-deddi seduti għax qed jieħdu semmi jieħdu ejja fil-Parlament ħatra l-affarijiet. Hemm disgwid kbir fin-naħa tal-Gvern. U disgwit, tisimmu fil-kuruturi. U disgwit għal raġuni. Mux għax mux għet jgħati kasom bistaj fil għax għandhom sintendi pala politiċi mi joħorċa l-elezzjoni ma tiħu ma jgħatix kasu. Jow jieġu fil xaħ, vjer, ma namati, ma namati, ikkunem darfe, imma mux daw laffariet. Daw saħan sitra għet jgħeglek dal-istess il-ministru dal-li għal. Sit konfessinarju. Jiġu għandi, mela dawk għax jitkellmu fil-belaħ, kum ma kienx jgħidlek dal-li. U le, imħafna fajt uħra. Għadek l-ħar wahda. Saħan sitra kien hemm min qal illi qed jistħi għax id-nies qed jgħidu l-usma. Qed jissir qed jagħmel parti minn dak il-partit tagħhom sess għax in-nies qed jgħidu bil-problemi soċjali li għandhom bloli tad-dawl l-ilma, bit-telefi tad-dawl l-ilma. U għaffet bħal daw. Jallu għaddawna veru għax id-dim miftuħi biex jitkellmu, ejja nkunu onesti, illum il-poplu Malti qed jistenna hawnhekk. Il-verità u l-onestà. Qed jistenna illi iva dik illi kellu jagħti casting vote li speaker xi ħaġa mhux normali. Dik qed iġib inċertezza kbira fil-pajjiż, hemm inċertezza kbira fil-Parlament, iva, u għandna problemi kbar li qed jirfettu fil-pajjiż. Ħa waqfek hemmhekk, għandna kemm